Lejlet li għandu jiġi ippreżentat il-budget ta' sena 2013 il-Ministru tal-Finanzi Tonio Fenek għamel prezentazzjoni ta' dan il-budget lill imsieħba soċjali dik li kellha tkun l-aħħar laqgħa ta' konsultazzjoni eżatt kif għada l-erba' jiġi ippreżentat il-budget. Fit-tmiem il-laqgħa li ħadet madwar satejn il-maġġoranza tal-imsieħba soċjali urew tħassib serju li pajjiżna jista' jibda sena ġdida mingħajr budget approvat. Stefano Malija mill-Kamra tal-Kummerċ qal li jistenna li dak li jiġi ippreżentat fil-Parlament jiġi approvat. Importanti li jkollna budget għas-sena d-dieħla. Importanti huwa li aħna nistgħu nitlu fis-sena d-dieħla bħala intrapriżi, bħala manifattura, bħala intrapriżi żgħar li nafu x'ħajkun hemm is-sena d-dieħla ma nistax ngħixu b'inċertezza. Għalhekk nistennew illi dak li jiġi jippreżentat fil-Parlament finalment jiġi approvat. Josef Vella, segretarju ġenerali tal-Union ħaddiema Maqudin saħa illi l-Union tiegħu hija mħassba dwar il-fatt illi l-budget jista' ma jgħaddix. Il-UHM partikolarment hija konċernata li hija reali li hemm din it-teddida li jista' ma jgħaddix il-budget. Il-UHM hija sodisfatta li hemm proposti tagħha li intlaqgħu għall-budget iżda iddiżappuntata wkoll li kien hemm proposti oħra li ma tlaqgħux. Pola Bela mill-GRTU semma kif anka jekk ma jgħaddix dal-budget, xorta waħda il-pajjiż irid jaħdem fuqu is-sena d-dieħla. L-iskemi li hemm ma naħsibx li ħanaqbdu neħħu kollox u s-sena d-dieħla b'dak il-budget irridu naħdmu. Qal li l-maġġoranza tal-proposti tal-GRTU sabu ruħhom fil-budget għas-sena d-dieħla. Minnaħa tiegħu is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Tony Zarb stqar illi l-Union tinsab iddiżappuntata li l-maġġoranza tal-proposti tal-Union tħallew barra. Workers Union jekk l-affarijiet huma żgur mhux tkun kuntenta għal fatt illi l-maġġoranza assoluta tal-proposti li għamlet ġew skartati min-naħa tal-Gvern. L-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem, l-Assoċjazzjoni tal-Lukandi u l-Forum Unions Maltin qalu illi l-laqgħa tal-MCSD kienet waħda pożittiva. Il-Ministru Tonio Fenek qal illi ħanota ta' dak li ntqal u ma jeskludix illi jista' jkun hemm ċertu tibdil tal-aħħar fil-budget.